Wara li fix-xhur li għaddew tlesta x-xogħol fuq il-bini mill-ġdid ta' vjar ix-Xarolla fiż-Żurrieq li twessed b'żewġ karreġġjati ġodda, il-ħamis filgħodu bdew l-aħħar xogħlijiet ta' asfaltar fit-triq residenzjali. Permezz ta' dan il-proġett b'investiment ta' kważi €2 miljun, il-Gvern żviluppa triq arterjali ġdida li diġà qed tagħti aċċess aħjar liż-żriera u lis-sewwieqa li għaddu minn dan ir-raħal. Malli tlesta x-xogħol fuq it-triq arterjali beda mill-ewwel ix-xogħol fuq it-triq residenzjali li hija ġdida u separata mit-triq ewlenija u se tagħti aċċess aktar sigur għar-residenti li jgħixu f'din it-triq. Lorenz Zarmanin mid-Direttorat tal-Infrastruttura u t-Toroq fi ħdan Transport Malta qal li x-xogħlijiet ħadu ftit ta' żmien minħabba li l-proġett affaċċja dewmien mhux mistenni minħabba xi sejbiet arkeoloġiċi li jmorru lura eluf ta' snin. Fosthom kumplessi ta' oqbra li qatt ma kienu nkixfu qabel. Ma kien jikkonsisti l-ewwel it-tella il-ħajt tan-naħa tal-Eliqi biex naħnu ngħidulu boundary wall biex ikun jista' iżomm it-triq li ħadd inbena. Mbagħad inbdiet it-triq naħa tal-Eliqi u mbagħad wara dis-sena wara tlestit dik inbdiet it-triq l-oħra li hija Service Road. Il-proġett kien jinkludi t-tibdil ta' servizzi essenzjali li djar bħal dawk tal-ilma, drenaġġ, dwal ta' triq u ta' telekomunikazzjoni, katusi ta' drenaġġ u sistema ta' pajpijiet u ġibjuni għall-ilquħ u l-ħażna tal-ilma tax-xita. Fl-istess waqt inbnew mill-ġdid il-bankini kif ukoll postijiet ta' parkeġġ adekwat b'diżinn aktar sigur. Malli tlesta x-xogħol tas-servizzi taħt l-art inbnew is-sisien ġodda ta' triq sabiex il-ħamis filgħodu bdiet tinkesab l-aħħar saf ta' asfalt. L-ewwel 3 partijiet mistennija jkunu lesti din il-ġimgħa waqt l-aħħar 2 partijiet jinksew bl-asfalt fil-jiem ta' wara. Qabel it-triq kienet in-naħa fejn hemm ir-residenti biss u kienet ġiddejqa biex it-traffiku jitlaq u jinżel għal żewġ naħat. Allura ħasset il-ħtieġa li triq titwessa. Hekk kif titlesta din it-triq mistennija jibda x-xogħol fuq il-bini mill-ġdid ta' triq il-Kuċċart f'Ħalsafi li tmiss ma' vjar ix-Xarolla u twassal għal Ħalsafi u Ħalkirkop. Sa dan it-tant il-Ministeru għat-Trasport għaddej bl-aħħar tħejjijiet sabiex fil-ġimgħat li ġejjin iwaqqaf l-Aġenzija Infrastructure Malta li se tinvesti ma' €700 miljun għat-titjib fil-kwalità tal-infrastruttura tat-toroq ta' pajjiżna.